Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien favur il-ħajja u għalhekk li ma setax jibqa' ċas u kellu l-obbligu li jara kif se jkun hemm bilanċ fi kwistjoni daqstant delikata għal numru ta' familji. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kollegament telefoniku waqt il-programm Analiżi fuq Net Television. Kellna obbligu li naraw kif se nsibu mezz, kif se nsibu l-bilanċ u hawnhekk insellem ix-xogħol li għamel Stephen Spiteri biex diversi wkoll diskussjonijiet u bl-arfin ukoll mediku tiegħu ikomplu nsibu dan il-bilanċ u allura aħna ninsabu kburin illi llum għandna din il-pożizzjoni. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista dejjem ħall-kwistjoni tal-IVF b'serjetà kbira, tant li telaq mill-punt li l-protezzjoni tal-embryon hija importanti ħafna. Tlaqna mill-punt li għalina il-protezzjoni tal-embryon hija importanti ħafna. U konkludejna diskussjoni fil grupp parlamentari propju anke fuq dan il-punt illi kollha ninsabu konvinti wara li l-grupp ħa pożizzjoni allura komuni illi dak illi għamilna b'din il-liġi biex insejbuha wasal ukoll biex inkomplu anke fil-kuxjenza tagħna nserfu rasna illi qegħdin inkomplu nipproteġu l-embryon. Saħaq li f'din il-mixja kien hemm il-bżonn li nempatizzaw ma' dawk il-persuni li jkollhom problema biex ikollhom it-tfal, kif ikoll problemi li jista' jkun hemm fit-tqala u fit-twelid ta' tfal. Bernard Grech qal wara li saret diskussjoni anke ma' esperti u tobba il-Partit Nazzjonalista ra kif seta' jtejjeb din il-liġi biex verament ikun protett l-embryon. Saħaq li l-oppożizzjoni resqet l-emenda biex il-polar body testing isir parti mill-liġi, emenda li ġiet aċċettata kif ġiet aċċettata wkoll emenda oħra fi stadju ta' kumitat. U għalhekk l-oppożizzjoni se tkun qed tivvota favur l-emendi tal-IVF fil-vot finali fil-Parlament. Morna fil-grupp parlamentari, rajna illi kien hemm dawn l-emendi li ġew aċċettati, komplejna d-diskussjoni u wasalna l-konklużjoni finali fil-grupp illi qed jgħid illi jaqbel ma' din il-liġi jiet emendata u allura il-vot għandu jkun iva. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-Università Amerikana tal-Ġordaniżi f'Malta, Bernard Grech qal li sa mill-bidunet kien tkellem sabiex l-art fiż-żonqor qatt ma tingħata lil Sadin. Issa l-Gvern qed jgħid li se jipprova jieħu din l-art lura u jippremja lil din il-persuna u jagħtiha spazju ieħor fil-kottonera bi prezz verament baxx. Gvern Nazzjonalista jieħu l-art lura minn id-dejn il-Ġordaniżi mingħajr kumpens għaliex inkissru il-kondizzjonijiet. Min irid jiġi investi f'pajjiżna jiġi investi, nagħmlulu iva red carpet treatment, jekk dak l-investiment ikun ġenwin, però qatt mhux se nħallu lil ħadd, jiġu f'pajjiżna, jaħtaf l-art tagħna u ta' wliedna billi nagħtu ilu biss flus għaliex min jaf issejjem ieħor ikun hemm. Dwar il-każ tal-anzjan li ħarab minn San Vincenz de Paul huwa qal li dak li seħħ huwa ta' tħassib kbir hekk kif ir-raba tal-anzjani li jinsabu f'din ir-residenza m'għandhomx serħan il-moħħ. Dan hekk kif hemm nuqqas kbir ta' ħaddiema qed jimpatta s-saħħa ta' dawn l-anzjani. Quddiem din is-sitwazzjoni Bernard Grech qal li l-Gvern irrid jerfa' responsabilità għal dak kollu li qed iseħħ. Gvern illi qed jixxaħħa mal-anzjani tagħna. U allura importanti illi mhux jibqa' jistenna jipprova jgħaddina mingħajr mill-labra li ħajara x'inhu l-problemi nafu x'inhuma. U allura hemm bżonn iva accountability aħjar billi nimexxi imma fuq kollox mill-Ministru u mill-Gvern Laburista illi ilu jitrattura u jixxaħħa mal-anzjani tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-problema li għaddejn minnha koppji żgħażagħ meta jiġu biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom hekk kif l-għoli tal-ħajja wkoll qed taffettwa lil dawn il-persuni. Huwa qal li l-ħajja ilha tola ħafna qabel ma bdiet il-gwerra fl-Ukrajna, problema li qed taffettwa lil bosta familji u ħaddiema għalhekk jeżiġi li l-Gvern sabiex isib soluzzjoni immedjata. Irrid ukoll jara kif il-familji tagħna, il-koppji tagħna, żgħażagħ tagħna, l-anzjani tagħna, t-tfal tagħna jgħixu ħajja ta' kwalità aħjar. Marija Franca Lanza, Net News.